L-attivista ambjentali Giulia Cappita li għandha 18 sena saret taf li ġiet blokjata fuq Instagram mill-Ministru Ian Borg wara li ippreżentat numru ta' domandi leġittimi. Fil-fatt it-tfajla żagħżugħa esprimiet it-tħassib tagħha rigward dak li qed jiġri bħalissa fl-ambjent ta' pajjiżna, iżda bħal donnu illi dan ma niżel xejn tajjeb mal-Ministru Borg. Giulia Cappita hija l-crew leader ta' Earth Guardians Malta, NGO lokali li tirrappreżenta attivisti ambjentali żgħażagħ illi l-għan ewlieni tagħhom u li promovu futur aħjar ekoloġiku għal pajjiżna. L-organizzazzjoni esprimiet it-tħassib tagħha rigward dak li ġara lil Giulia Cappita. Fil-fatt il-membri ta' din l-NGO qalu li jinsabu skantati u għal darb'oħra ddiżappuntati bl-attitudni li bija dawk fil-poter jimmaneġġjaw kwistjonijiet sensittivi. U mifhum li Cappita fl-ebda ħin ma użat lingwaġġ mhux floku fil-konfront tal-Ministru Borg u l-kummenti u l-istejjer li kienet tixħed fil-medja soċjali kienu dejjem mistoqsijiet immirati lejn Ian Borg. Fuq Instagram Cappita staqsiet għaliex il-qerda tal-ambjent ta' Malta għaddej bla limitu u għaliex il-vuċijiet taż-żgħażagħ qegħdin jibqgħu jiġu ignorati f'dan il-kuntest. Madankollu minflok ma kisbet it-tweġibiet tal-mistoqsijiet tagħha, Giulia Cappita spiċċa ġiet blokjata mill-Ministru Ian Borg. L-NGO iddikjarat li dan l-inċident ser iservi sabiex jenfasizza l-ħtieġa għall-attiviżmu taż-żgħażagħ peress li l-Ministru għal darb'oħra injora tħassib taż-żgħażagħ rigward l-ambjent Malti. Fi stqarrija Earth Guardians Malta kitbu li ħadd qatt ma jirnexxielu jsikket iż-żgħażagħ. Din l-NGO saħqet li jekk l-attivista ambjentali ta' 18 sena qed ikollha l-mistoqsijiet u l-opinjonijiet tagħha ġew iċċensurati fuq il-medja soċjali minn Ministru, dan juri biċ-ċar li jeżistu diversi problemi fil-gvern. Din x'demokrazija hi? Staqsit l-għaqda Earth Guardians Malta filwaqt li tennit l-appoġġ kollu tagħha lejn din iż-żagħżugħa.